Eccellenza, Huti, insellmilkom għakom għal din l-Assembleja Dioċezana li l-iskop tagħha huwa li aħna nagħtu l-kontribut tagħna l-kol kemm aħna għal pjan pastorali għall Arċidjoċesi ta' Malta. Nixtaqt nagħmel introduzzjoni propju fuq hekk. Jekk wieħed jara ftit il-kummenti li għamel Papa Franġisku kemm ilu Papa rigward l-ippjanar pastorali jew rigward pjan pastorali ta' dioċesi, jibqa' skantat xi ftit bit-ton ta' kritika tal-Papa. Min kliemu li l-Papa taħsbu allerġiku għall-ippjanar pastorali u żgur kliem provokattiv. Ħansemmi pereżempju x'qal fis-16 ta' Novembru ta' sente ilu, il-kwota lilu. Is-Sant Natalla qiet ħabbira ta' ferħ imma sempliċi. Is-Sant Natalla tikber fis-sattra, tikber fina bil-moħbib ħażerrija li tintefa' ġol-art biex tmut u tagħti l-ħajja. Iżda min ikabbar fina diżerrija? Min iwarrada? U Alla l-Ispiritu Santu li hemm ġo fina. L-Ispiritu li huma nswed, umli, ubidjenti u sempliċi. Huwa l-Ispiritu li kabbar fina s-Sant Natalla, mhux l-affarijiet kbar jew il-pjani pastorali. Araw x'qal fit-22 ta' Jannar tal-2016. L-ewwel dmir tal-isqof u li jkun ma' Ġesu bit-talb. Infatti l-ewwel dmir tal-isqof mhux dak li jfassal il-pjani pastorali, le huwa t-talb. Dan huwa l-ewwel dmir. Filwaqt li t-tieni dmir u li jkun xhud, jiġifieri jipritka s-salvazzjoni li ġabilna l-mulej. U riċentement ukoll fid-9 ta' Mejju ta' din is-sena meta għamel id-diskors fl-Assembleja Dioċesana ta' Ruma u tkellem fuq il-bżonn li l-Knisja tisma' lin-nies u qal prattikament għalkemm mhux qed nikkwota hawnhekk illi rridu nesqu lejhom b'qalb miftuħa mhux bil-pjani pastorali f'idejna. Sejjina li s-snin għallem fuq il-pjanar pastorali u l-valur tiegħu kif inħossni quddiem dan il-kliem tal-Papa. Ħanejt il-verità, inħossni tajjeb ħafna. Illa għaliex naħseb nifhem almenu x'irid jgħid il-Papa u naqbel ħafna ma' dak li qed jgħid. Għax naħseb li meta tinżel fil-fond tinduna kemm il-Papa qed jgħid ħaġa importanti ħafna. Il-Papa mhux kontra l-ippjanar pastorali jew li tagħmel pjan pastorali, mhux kontra dak li ħeġġeġ Papa Giovanni Paolo II fl-Ittra Apostolika Novo Millennio Neuntem meta qal inħeġġeġ lir-rgħajja tal-knies lokali biex bl-għajnuna tal-oqsma kollha tal-poplu tagħha jippjanaw fiduċja l-iżvilupp ta' triq pastorali. Papa Franġisku mhux kontra dan, imma kontra li wieħed ma jifhimx x'inhu pjan pastorali f'kuntest ta' Knisja. X'tip ta' pjan pastorali kritika l-Papa? U kontra pjan pastorali li jagħtik l-illużjoni li se jsolvi l-problemi kollha ta' dioċesi u li joħloq is-sensazzjoni li s-salvazzjoni qiegħda fi pjan, flok fi Kristu. U kontra pjan pastorali li jifhmuh biss l-esperti u l-ispeċjalisti. U kontra pjan pastorali li jirrendi lill-operaturi pastorali funzjonarji li jimplementaw biss dak li hemm miktub. U kontra pjan pastorali li tant fih dettalji li fil-fatt aktar ifixkel milli jgħin. U kontra pjan pastorali li jagħlaq il-viżjoni
u li jinvoka lill-Ispiritu Santu aktar biex ikun dak li jittimbra l-pjan bl-approvazzjoni tiegħu milli dak li kontinwament qed jispira il-mixja tal-Knisja. Kull min għandu għal qalbu li pjanar pastorali fil-kuntest ta' Knisja mhux biss ma jiskoraġġix ruħu bi kliem il-Papa, imma jaraħ bħala barka għax jgħin biex il-Knisja jkollha idea ħafna aktar ċara. X'tip ta' pjan pastorali nixtiequ skont l-indikazzjonijiet ta' Papa Franġisku. Nixtiequ pjan pastorali li l-ewwel nett jiddisponi li Knisja f'Malta biex tkun qalba miftuħa s-sinjali tal-Ispiritu Santu u l-enfasi ikun kontinwament fuq dan. Nixtiequ pjan pastorali li jagħti viżjoni u direzzjoni li Knisja f'Malta u jfisser kif se nimxu f'din id-direzzjoni u bliema prioritajiet. Nixtiequ pjan pastorali li jiftaħ mhux li jagħlaq. U għalhekk li jkun iħeġġeġ il-kreattività u d-diversità. Nixtiequ pjan pastorali li joħloq proċessi biex il-Knisja f'Malta tkun Knisja li tisma', li tilqa', li takkumpanja, li toħroġ il-barra bla biża' kif jispjega tant tajjeb Papa Franġisku f'Evangelii Gaudium. Nixtiequ pjan pastorali li matul dawn is-snin ikompli jiżviluppa id-disċerniment ekklesjali u s-sinodalità f'kontinwità mal-esperjenza ta' Knisja f'Malta fis-Sinodu Dioċesan fejn dejjem għandna dik in-nixxija taħja ġdida. U għal dan li ltqajna f'din l-Assembleja Dioċesana mhux se jkun ippreżentat illum pjan pastorali lest, imma working document li hu diġà frott ta' proċess ta' disċernimentu ta' partiċipazzjoni wiesa'. Kif tistgħu taraw fil-programm, l-Assembleja se tkun imsejħa biex tagħti l-kontribut tagħha b'mod attiv, speċjalment permezz tal-working groups. Dan il-kontribut se jgħin biex fil-ġimgħat li ġejjin pjan pastorali ta' Arċidjoċesi mbagħad ikun iffinalizzat u f'Jannar ikun ippubblikat. Papa Franġisku meta tkellem fl-Assembleja Dioċesana ta' Ruma f'Mejju ta' din is-sena ħeġġeġ lil dawk preżenti għannikwatari l-Sabit-Taljan, chiediamo al Signore la grazia di non cadere in una diocesi funzionalista. Nitolbu l-mulej għal dan, nitolbuh biex jatina u id-dawlu l-għajnuna tiegħu, ħalli nkunu qegħdin inwieġbu tas-sew għas-sinjali tiegħu fl-istorja f'din il-mixja ta' disċerniment ekklesjali bħala Knisja waħda fi vjaġġ wieħed. Grazie. Grazie, Eccellenza. Nitlob issa lil Dr. Nadia Delicata biex tippreżentalna l-working document tal-pjan pastorali. Dr. Delicata hija delegat episkopali għall-evangelizzazzjoni. Ħuti fi Kristu l-Knisja miġbura. Meta xurilu l-eċċellenza tiegħu talabni nikkonsidra ir-rwol ta' delegat tiegħu tal-evangelizzazzjoni. L-ewwel kelma tiegħu kienet biex il-Knisja lokali tibda proċess ta' riflessjoni fuq ir-rakkont mill-Evanġelju skont San Luqa tad-dixxipli ta' Emmaus. U meta f'Marzu li għadda jiena bdejt il-ħidma tiegħi fi proċess ta' smigħ ma' diversi gruppi fil-Knisja, saċerdoti, reliġjużi u lajċi, proċess li għadu għaddej, bdejt nifhem ftit aħjar is-sinifikat profond ta' dan ir-rakkont għad-djoċesi tagħna. Mhux biss aħna bħala komunità nisranija stajna naraw lilna nfusna fid-dixxipli, raġel u mara, mexxin lilin minn Ġerusalem lejn Emmaus, imma stajna nduqu wkoll mill-konverżjoni li dawn għaddew minna, fejn fil-laqgħa tagħhom ma' Kristu l-xoxt dawru r-rotta tagħhom u rritornaw lejn il-belt qaddisa. Għalhekk dak li se nippreżentalkom illejla u li diġà fil-fatt irċivejtu kopja tiegħu permezz tal-email, mhux tant ovvjament kif diġà ġie spjegat huwa xi ħaġa kompluta.
Naħseb iktar minn kollox huwa talba, huwa xewqa, huwa tama li bħad disċipli ta' Emmaus aħna wkoll narfu id-delużjoni, il-biża, il-qtieħ il-qalb li kultant jaħkmuna meta naraw l-illużjonijiet tagħna ta' x'kienet tfisser Malta Kattolika li jgħebu fix-xejn. U minflok nifirħu. Nemmen li għandna nagħmlu eżami tal-kuxjenza u narfu d-djufija tagħna bħala Knisja. Saħansitra dak li nistgħu nsejħulu tradiment u xhieda falsa tagħna li waslitna mhux biss li niġħdu bl-emil, jekk mhux bil-kliem, il-magħmudija tagħna, imma anke li nindubitaw bl-emil jekk mhux bil-kliem li Kristu qam u li l-qabar miftuħ. Naħseb li din hija raġuni primarja għaliex bħad-disċiplu ta' Emmaus aħna wkoll inħallu l-komunità u nterqu għal rasna, nagħmlu fattina u kultant saħansitra naħsbu li għax ir-rwol esterjuri ta' privileġġ politiku u soċjali li l-Knisja Maltija kellha fil-passat qiegħed jitmermer, naqgħu wkoll fl-istess żball tad-disċipli ta' Emmaus li ħasbu li għax lil Kristu qatluh kollox kien sfaxxa fix-xejn. Imma, u dan huwa l-ferħ tagħna, ir-raġuni għaliex inġbarna llejla, fil-mument ta' dlam Kristu l-xoxt iltaqa' magħhom. U fid-dalma Maltija tagħna wkoll, Kristu qiegħed jistidinna għal dixxipola ġdid, għal evanġelizzazzjoni ħajja, għal servizz mill-qalb u bħal Nikodemu li jmur jiltaqa' ma' Ġesu fid-dlam, għal twelid ġdid mill-Ispirtu għall-Knisja Maltija. Din hija t-tama u l-isfida li r-raja tagħna poġġewna qudiemna meta għażlu r-rakkont ta' Emmaus bħala sfond għad-disċerniment personali u komunitarju tagħna fil-Knisja biex aħna niftakru min tassew aħna bħala Knisja Maltija. Dawk imamda li kbirna flimkien mill-istess seruq. F'dan l-ispirtu aħna nitħeġġu biex f'kull aspett ta' ħajjitna nifirxu frielja u ken li jsebħu u li jkunu simbolu ta' ħajja ġdida f'Malta llum. Għalhekk dan id-dokument kif spjega l-Isqof Awżiljarju mhuwiex sempliċi proposta ta' ħidma qisha l-Knisja kienet il-proġett jew il-bejbi tagħna, imma stedina biex bħala dixxipli impoġġu mill-ġdid f'riġlejn li mallem u nisimgħuh. L-erba' titudnijiet li r-raja tal-Knisja tagħna qegħdin ipoġġulna biex inħadnu u napplikaw fil-ħajja tagħna ta' kuljum huma dawk ukoll li f'pajjiżna artna għandha bżonn minn Knisja li tassew tara fil-vokazzjoni tagħha u l-missjoni tagħha li tkun melħ tal-art u dawla d-dinja. Mhux ovvjament li nimponu l-pożizzjoni tagħna jew għar minn hekk lil nfusna, imma li bħal ħmira fl-aġna immutu biex il-ħobs isir ikel għal ħutna. Maltin mhumiex. Li nkunu Knisja li nisimgħu, li nilqgħu, li nakkumpanjaw wieħed lill-oħra u tassew nieħdu ħsieb xulxin, tagħtina l-kuraġġ biex niftħu l-bibien u noħorġu nxandru l-bxara tajba. Nafu wkoll għax doqta diversi drabi mal-membri tal-Knisja li ltqajt magħhom f'dawn l-aħħar xhur li hemm ħafna fostna li diġà qegħdin jgħixu l-ispirtu ta' konverżjoni ta' Emmaus f'dixxipulat missjonarju. Arafta meta mhux biss smajt imma ġejt mismuha u ħafna qasmu miegħi kliem ta' faraġ u tama. Arafta fi ħbiberiji li tnislu u f'esperjenzi ta' vulnerabilità li qsamna flimkien. B'mod speċjali missejta fil-ħeġġa li qiegħda dejjem tikber li bħala komunità nisranija tassew inkunu melħ fartna. Dawn l-esperjenzi konkreti ta' smieħ, ta' laqgħa ta' akkumpanjament u ta' xewqa ġenwina li ndewwu l-ġrieħi fost ħutna. Ippruvajt nesprimihom f'dan id-dokument u nitlobkom biex taqrawh bl-Ingliż il-verżjoni bil-Malti għadha work in progress u wkoll nġabru u issa qegħdin jinqasmu imma anke qed ikomplu jkunu irfinuti biex tassew din tkun esperjenza ta' din il-Knisja lokali kollha li taraf għax imnebħa mill-istess spirtu bħala il-vjaġġ li rridu ngħixu flimkien fis-snin li ġejjin. Għalhekk qegħdin hawn illejla biex intom ukoll f'kuntest ta' talb u miġbura f'isem il-Knisja lokali tesprimu r-reazzjonijiet tagħkom. Issa, forsi din nixtieq nesprimija u nispjegaha. Din il-kidba ma kienx biss proċess organiku. Minna nnifisha hija maħsuba biex tkun proċess organiku għal arrej. Il-dokument huwa maħsub bħala vjaġġ
mhux biss fl-ispazju imma fi żmien. U mhux biss fi żmien imma bil-mod kif nidħlu ftit ftit fil-kumplessità tar-realtà li qegħdin ngħixu fiha. U allura aktar ma mmissu fil-fond ma dak li tassew jisfidana biex inkunu poplu pellegrin. Għalhekk kull pass jindika l-istess numru ta' punti ta' ftuħ għar-riflessjoni. Mill-ewwel pass li se taraw ċar daqs il-kristall, għat-tmien pass li qed nippreżentah bħala 8 modi kif insiru knisja li tassew tiddixxerni. Knisja li bħal orkestra tassew tisegwixxi mużika armonjuża b'ħafna strumenti differenti, għax taħt id-direzzjoni ta' spiritu wieħed. Għalhekk ukoll wara li naqsam magħkom dawn il-ftit ħsibijiet, qegħdin nistidnukom biex tassew taqsmu flimkien dak li tassew imiss qalbkom. Mela ħanibdew il-vjaġġ. L-ewwel pass li niltaqgħu mill-ġdid ma' Kristu li jiftħilna għajnejna għall-glorja tiegħu. Kif jgħid il-Papa Franġisku fl-ewwel versi tal-eżortazzjoni apostolika tiegħu Evangelii Gaudium, il-ferħ tal-Evanġelju, m'hemmx dixxipulat u allura m'hemmx knisja jekk m'hemmx il-laqgħa personali intima ma' Kristu rxoxt li jsalvana. Id-dixxipli imniktin u qalbhom maqtuwa ma rfuħx sa ma mexa magħhom u qasam magħhom l-Iskrittura. Qalbhom kienet qiegħda titkebbes imma għajnejhom ma setawx jarawh sa ma f'ġest ta' ospitalità li wera id-disponibilità tagħhom li jarfu il-glorja ta' mħabba li dejjem toħroġ huma stednuh biex jgħaddi l-lejl magħhom. Hemm meta kienu tassew lesti għal dixxipulat missjonarju u fetħilhom għajnejhom u huma għal mument wieħed raw iċ-ċalla li taħajtu għalihom. Għalhekk huma jerġgħu lura b'ħeġġa u mneżża minn kull biża' lejn dawk li mingħajrhom ma setgħux ikunu tassew ġisem ta' Kristu fid-dinja. Fil-laqgħa personali u intima tagħna ma' Ġesu, aħna mhux biss ninfetħu biex inxadruh, imma tassew insiru knisja u komunjoni. Għalhekk it-tieni pass u żewġ attributi li dawk li għajnejhom jinfetħu għandhom li jxandru l-kelma u li jaqdu f'isem li mallem tagħhom. Tajjeb li niftakru li fil-Knisja lokali dawn l-attributi tal-persuna dejjem midimba ma' xorta magħżula minn Kristu huma rappreżentati anke fl-istrutturi ta' dijoċeżi tagħna li juru b'mod ċar il-priorità tagħhom fil-kuntest Malti tal-lum, l-evanġelizzazzjoni u djakonija. Id-dixxipulat jimplika smigħ tal-kelma. Il-kelma jew verb li huwa għall-annifsu magħmul bniedem imma wkoll il-kelma fl-Iskrittura. L-evanġelizzazzjoni hija l-aħbar ta' Kristu li jsalva u l-laqgħa tagħna ma' Kristu. Ix-xandir tagħna tas-Salvatur ta' Kristu Sultan huwa dejjem fil-kontemplazzjoni u fil-qsim tal-Iskrittura. Madankollu il-kelma anke dik tal-Iskrittura titlaħħam fil-ġesti ħajjin ta' dawk li jirċivuha. Bħala l-Knisja ta' San Pawl, dan għandu sinifikat qawwi għalina. Konna fost tal-bidunet li rċivejna l-kelma mill-Apostlu nnifsu. Imma rċivejna l-kelma meta dan bħala ħabsi tajnieh lilu u lil dawk miegħu ħabsin oħrajn. L-ewwel għajnuna wara l-arqa. Aħna poplu li stajna nirċievu l-kelma propju għax arafna nkunu ta' servizz. Għax arafna niftħu qalbna l-barrani. L-ispirtu ta' djakonija li d-djoċesi tassew li tħeġġiġna fih huwa ta' sfida biex niftakru kemm drabi fl-istorja tagħna konna ta' għajnuna għall-barrani u kemm illum aħna mitluba li nagħmlu l-istess. U wkoll spirtu ta' umiltà għax min jixtieq jgħin ma jħarisx lejn l-ċuħ huwa kapaċi wkoll jilqa' l-għajnuna hu stess. Meta l-Papa Benedittu 16 żar il-Grotta ta' San Pawl f'pajjiżna kien f'mument ibes għall-Knisja tagħna. Imma xorta f'dan il-mument li għaqqat il-passat mal-preżent, rajna l-kontinwità tal-Knisja lokali li ma' żminijiet daqet mhux biss il-ħelu imma anke l-mor. Għalhekk it-tielet pass li niftakru minn aħna, mhux biss bħala dixxipli ta' Kristu li naqsmu l-istess missjoni ta' qadi, imma bħala poplu ta' Alla uniku għax Malti. 3 aspetti jgħinuna nirriflettu fuq l-eruq tagħna,
fuq tassew min aħna bħala poplu mażul mill-bidunet, bħala poplu li għadu jġor ir-responsabilità 2000 sena wara li jagħti x-xhieda ta' Kristu. L-ewwel nett ir-realtà ibsa tal-art tagħna, art sabiħa imma żgħira, ġebla f'nofs baħar, art li tassew trid bati biex tagħtik il-frott. Din l-esperjenza ta' dbatija marbuta mal-art tat identità partikolari u irrepetibbli lill-poplu Malti u allura lill-Knisja Maltija. L-esperjenza tagħna tal-Vanġelu hija intrinsikament marbuta mal-mod kif nieħdu ħsieb lil dawk li jsibu ruhom fartna, lil dawk li litteralment jew metaforikament insalvawhom mill-għarqa anka bil-ftit tagħna. Għalhekk l-istorja tagħna l-mod kif il-Vanġelu sawwar il-kultura Maltija u l-kultura Maltija tat espressjoni distinta lill-Vanġelu huwa t-tieni aspett li tassew jagħmilna Knisja Maltija bid-dinamika tagħha, bil-potenzjal tagħha u bil-problemi tagħha. Aħna uritna mhux biss espressjoni ta' fidi imma wkoll beġat, diżappunti u esperjenza unika fid-dinja fejn il-Knisja kienet tassew poter politiku mhux biss reliġjuż. Din l-istorja li toħodna lura sekli għandha mhux biss tonżuha imma wkoll nippurifikawha biex tassew niftakru minn aħna bħala dixxipli mibgħu tal-lum. Imma ma ninsewx ukoll it-tielet aspett li għamilna poplu ta' Alla fl-art Maltija. L-esperjenza ħajja ta' Alla u allura espressjoni ta' fidi rikka li uritna minant l-antenati tagħna. Kull ma rridu nagħmlu għal inħarsu lejn il-bliet u l-irħula tagħna, lejn is-sinjali tal-fidi evidenti fit-tempji, fit-tradizzjonijiet, fid-devozzjonijiet, speċjalment dawk marbuta ma' Omna Marija. Din in-nixxija ta' ilma ħaj tal-fidi li titla mill-eruq tagħna tibqa' tagħti ħajja lill-Knisja lokali. Għax meta purifikata mill-pika, mill-materjaliżmu u mill-apparenzi biss, torbotna mal-fidi ta' missirijietna u ommijietna fit-tradizzjoni ekleżjali tas-sew Maltija ma' żminijiet. Imma waqt li tiftakar fil-passat, il-Knisja Maltija hi mitluba li tintefa' f'riġlejn Kristu l-għalliem ta' Emmaus fil-preżent. Għalhekk ir-raba' pass u l-iktar wieħed kruċjali marbut mal-4 lezzjonijiet li mitluba nirċievu biex tassew inġeddu il-wedid tagħna bħala poplu qaddis f'Malta. Knisja li tisma' l-ewwel u qabel kollox lil Kristu l-għalliem tagħha fil-kelma tiegħu. Mill-esperjenza tal-kontemplazzjoni tal-kelma li tfejja, tal-kelma li tagħti l-ħajja, inkunu nistgħu wkoll nisimgħu lil xulxin għax tassew niftħu qalbna l xulxin biex insiru knisja waħda. Knisja li tilqa' mhux biss għax tiftakar f'dawk li laqat qabel, imma għax jekk tagħmel eżami tal-kuxjenza llum taraf li kultant issabbat il-bibien u mhux tiftaħhom, tibni l-ħitan u mhux twaqqagħhom, tingħalaq fiha nnifisha u saħansitra f'setet u gruppi li bilkemm jiltaqgħu bejniethom. Knisja li tilqa' hija wkoll knisja li tinkludi, knisja li tibni pontijiet fejn l-art inqasmet u firditna minn xulxin, anka f'pajjiżna ċkejken stess. Knisja li takkumpanja għax id-dixxipulat huwa proċess twil u kumpless li jieħu t-tul ta' ħajja ta' bniedem. Mhux faċli li tgħix il-ħajja nisranija meta din tfisser li hija għażla li mhix popolari jew li se tagħtik il-proset. Għalhekk il-formazzjoni fid-dixxipulat hija wkoll formazzjoni f'relazzjoni ekleżjali, frabta fi spiritu wieħed li ma tinħallx. Min din l-esperjenza ta' xirka qaddisa, id-dixxipli mibgħuta 2-2 u għalhekk insiru wkoll knisja li toħroġ. U li toħroġ għax il-ferħ tal-Vanġelu huwa akbar mill-biża tad-dinja. Id-dawl tal-kelma jaqta' bħal sikkina fid-dlam ta' kultura li tħossha mitlufa. Aħna li bħala knisja wkoll doqna d-batija tat-telfa u tal-abbandun mitluba nfittxu lil dawk li qegħdin ibatu biex inkunu tassew il-ġisem ħaj ta' Kristu għalihom. Imma jiena qed nitkellem fuq aħna, imma aħna min aħna? Min hi l-Knisja Maltija llum? Min hu l-poplu qaddis ta' Alla li għandu eruq f'pajjiżna u li fartna xiref mill-art
bħal zokk ta' zebbuġa. Danu il-5 pass fil-vjaġġ fejn inħarsu lejn xulxin u narfu min aħna bħala pellegrini. Fostna hemm dawk magħżula mill-poplu tal-Alla biex jaqduh bħala medjaturi bejn il-poplu u Alla nnifsu. Il-preżenza tas-saċerdot fakkar x'inhi l-ewwel u l-aqwa ħidma fil-Knisja, il-qima tal-missier fi Kristu Ġesu u bħala xirka tal-qaddisin fil-qawwa tal-Ispirtu. Il-preżenza tas-saċerdot hija simbolu ta' kif il-preżenza ta' Alla fostna hija tassew reali fis-sagramenti li bħala poplu ta' Alla nirċievu u niċċelebraw. Imma fostna hemm ukoll reliġjużi nisa u rġiel li huma simbolu profetiku ta' kif in-nisrani jgħix fid-dinja imma mhux tad-dinja. Il-kariżmi distinti ta' reliġjużi fakruna wkoll fil-ħafna rigali li l-Ispirtu dejjem jagħtina skont il-ħtieġa ta' żminijiet. Imma ħafna minna aħna lajċi u l-preżenza tagħna fil-Knisja għandha żewġ orjentamenti ċari li nibnu l-Knisja mill-qiegħ u li nkunu Knisja fid-dinja. Aħna l-lajċi għandna ministeri ċari fil-Knisja li l-qarba tagħhom hija li aħna nibnu l-Knisja domestika bħala ġenituri, imma wkoll bħala katekisti, għalliema speċjalment fl-iskejl tal-Knisja, bħala dawk li jakkumpanjaw fi proċess ta' formazzjoni maż-żgħażagħ, mal-arajjes, mal-familji, mal-anzjani. Imma aħna l-lajċi aħna wkoll professjonisti ħaddiema impenjati fid-dinja. Il-vokazzjoni tagħna ta' xhieda hija kruċjali bl-emil aktar milli bil-kliem. Din il-vokazzjoni tilħaq il-kull minnu tagħha fil-ħajja politika. Is-servizz li n-nisrani jagħti lill-ċittadini bħalu, insara jew le, huwa l-mod l-iktar konkret kif immissu mal-feriti tad-dinja. Immemm ukoll 5 kategorija li ħafna drabi ninsewa u anke nwarbuha. Dawk fostna li jiddubitaw, forsi għax imweġġa, li jistaqsu, forsi għax diżappuntati, li jfittxu għax dejjem bilaċċa l-ħajja. Il-katekumenat tal-adulti u anke proċess ta' tiftix mill-ġdid għal dawk li birdu fil-fidi tagħhom ifakruna li l-Knisja hija dejjem li tħobb il-ulieda f'kull mument tal-vjaġġ tagħhom. Hija wkoll il-mod konkret kif il-Knisja tassew tipprova tifhem is-sinjali ta' żminijiet u tilqa l-isfidi biex tassew ta' tixxida ta' Kristu u mhux ta' ideal maqtuħ mir-realtà tal-kultura tagħna. Għalhekk is-6 pass. Imma aħna, it-zokk ta' din is-siġra li tixtieq tagħti kien fuq l-art, fejn għandhom jikbru jestendu l-frijaj tagħna? Fejn huma l-ispazju li aħna bħala Knisja mitluba nimirħu fihom f'Malta tal-lum? L-ewwel u qabel kollox, il-periferiji, dawk l-ispazji l-iktar imdalma u allura l-iktar għandhom qaċċ għall-esperjenza ta' Kristu. Imma ma niludux ruħna u naħsbu l-periferiji huma xi spazji distinti. Il-periferiji jistgħu jkunu f'ħuna mtaqqal, fi sħabna ta' fuq ix-xogħol, imma wkoll fl-esperjenzi ta' faqar materjali u ta' mart fiżiku, psikoloġiku u spiritwali li jkisser. Imma n-nisrani msejjaħ ukoll fil-belt, dak l-ispazju kreattiv u attiv fejn iċ-ċittadin joħlom futur aħjar. Hija d-dinja tal-kummerċ, tal-arti, tax-xjenza, tad-dialogu u parteċipazzjoni fis-soċjetà ċivili. F'dan il-kuntest, in-nisrani għandu dmir mhux biss ta' parteċipazzjoni, imma li jikkrea l-ispazju fejn kulħadd ta' kwalunkwe persważjoni reliġjuża, politika jew kulturali jista' jiġi flimkien fi spirtu ta' dialogu. B'mod analogu, in-nisrani jiftaħ spazji fejn flimkien nistgħu ngħixu l-verità anke f'ambjent diġitali. L-evanġelizzazzjoni online mhix biss xi kwistjoni ta' slogans u strateġiji ta' marketing, imma ta' preżenza umana, ta' ħbiberija, ta' mod konkret kif ninfetħu għall-oħrajn u mhux ninagħlqu fiċ-ċrieki fejn nintrabtu biss ma' dawk li huma bħalna. Ir-raba spazju, l-ispazji ċiviċi li huma l-mod kif l-istat jista' jaqdi l-ċittadini tiegħu. Anke meta naħsbu li l-istrutturi u l-burokrazija joħonquna, il-libertà tan-nisrani titlob li qatt ma jinsa u minu jew i min hi, u b'mod speċjali fis-servizz tagħhom lejn ċittadini bħalhom. Il-ġustizzja li mitluba ngħixuha fi-spirtu ta' servizz għandha timmarka lin-nisrani anke fl-ambjenti l-iktar sekulari.
Għalhekk il-ħames spazju l-ispazji tal-Knisja stess. Jekk ix-xhieda tagħna trid tkun ħajja kullimkien, kemm aħna iktar mitluba li nagħtu xhieda awtentika fl-istituzzjonijiet tal-Knisja stess, fl-iskejjel tagħna, fis-servizzi li l-Knisja toffri mal-aktar batuti fis-soċjetà, fil-ħajja parrokjali tagħna, fl-ordnijiet reliġjużi, fil-movimenti tal-lajċi. Kemm qed inkunu tassew trasparenti fil-xhieda tagħna tal-Vanġelu ta' Kristu. U fl-aħħar, imma forsi l-iktar fundamentali, fil-Knisja tal-qiegħ, fil-Knisja domestika, fil-familji tagħna kemm qegħdin inrawmu l-ħajja nisranija, kif qed ngħixu l-vokazzjoni tagħna bħala membri ta' familja. Dak li ma nitrawmux fih fil-familja tal-ġisem ma nistgħux ngħixuh fil-familja tar-ruħ. Qed noqorbu lejn l-aħħar tal-vjaġġ, jonqos li niftakru x'inhuma l-prijoritajiet pastorali fil-missjoni tagħna bħala Knisja f'Malta llum. U bħal Kristu li jiltaqa' mad-dixxipli ta' Emmaus meta dawn kienu l-iktar imkisra, għax l-aħbarijiet tajba aħna iktar doċili nirċivuha meta qalbna minfuda. Bħala Knisja mitluba narfu fejn huma l-ikbar weġġat fil-kultura tagħna llum. Għax hemm aħna mibgħuta l-ewwel. Qed insejħilhom dawn is-seba' pjagi ta' Kristu. Huma s-seba' pjagi ta' Kristu fil-poplu tagħna li niltaqgħu magħhom fil-fatt f'kull mument. Waqt li narfuhom u mmissuhom mitluba wkoll ninfetħu għal proċess ta' fejqan. Skużawni. Aħna l-Ispirtu ta' Alla jagħti fejjaqna. Aħna wkoll għalhekk inħarsu lejn il-ġrieħi bħala l-mod konkret fejn il-grazzja ta' Alla mhux biss iddewwi imma s-saħħaħ u s-sebbaħ. Ħandurhom malajr. Ġrieħi personali li niftakru jew insemmu anke fil-familji tagħna jew komunitajiet tagħna li nġorru ġafina bħal toqol u pis li ħafna drabi anke mbagħtu biex nesprimuh. Fuq dan il-livell intimu fil-memorja tagħna u l-karattru tagħna, il-Knisja mibgħuta tfejjaq. Ġrieħi fir-relazzjonijiet intimi tagħna, speċjalment firda fil-familja bejn il-miżżewġin u l-ulied u bejn il-ħbieb. Il-Knisja li hija familja għandha responsabilità speċjali li takkumpanja l-familji fil-ħafna mart tagħna. Ġrieħi fil-Knisja stess. Min jaf kemm il-darba nħarsu lejn xulxin, speċjalment aħna l-lajċi lejn is-saċerdot jew is-saċerdoti lejn il-lajċi, kważi b'suspett jew f'relazzjonijiet li ma jirriflettux Knisja li hija komunjoni. Imma li nkomplu nippersistu kultant f'mudelli ta' Knisja iktar klerikali. Dawn mhumiex ġrieħi li faċli tesprimihom għax huma sottili u jitolbu konverżjoni u maturità mill-poplu ta' Alla kollu. Imma hemm ukoll ġrieħi oħra fil-komunità ekleżjali tagħna, proprju dawk li bdejt bihom illum. Teħ il-qalb, sens ta' frammentazzjoni, nuqqas ta' fidi u ta' tama. Meta bħala Knisja nibirdu, nitilfu l-ħeġġa u niddakru mid-dinja, nkunu qed ninsew il-wedijiet tal-mamudija tagħna. Ta' kuljum ngħixu u mmissu bidejna wkoll ġrieħi fil-ħajja pubblika tagħna. Dawn ma nfejquhomx biss għax il-Knisja titkellem mill-kurja, imma għax fis-soċjetà tagħna aħna nerfgħu r-responsabbiltà tagħna u naġixxu tassew ta' dixxipli mibgħuta biex jagħtu xhieda. Pajjiżna wkoll mifni bi ġrieħi fl-ambjent tagħna, dak li għajnejna jaraw, li widnejna jisimgħu, li l-arja li mnifsejna jieħdu nnifs minnha, huwa kontaminat u marit. Il-konverżjoni ekoloġika hija urġenti għax ittaqqal mhux biss is-sensi tagħna imma l-ispirtu tagħna. U għalhekk is-seba' ġerħa dik spiritwali, dik fejn ir-relazzjoni tagħna ma' Alla bħala poplu tiegħu, fl-espressjoni liturġika tagħna, fil-mod kif inħarsu lejn ir-realtà kollha kemm hi u jew ikella jekk hix maqtuha minn Alla, tħalli impatt kbir fuq il-mod kif ngħixu. Alla jidħol f'kull aspett ta' ħajjitna bħala nsara, bħala poplu qaddis tiegħu, jew hemm spazji li nażlu li jibqgħu fid-dlam waqt li nikkompartmentalizzaw il-ħajja nisranija f'dak li hu ta' Alla u dak li hu ta' Ċesari. L-isfidi pastorali u l-weġġat fil-poplu tagħna huma kbar u komplessi, ippruvajt nagħti toma tagħhom.
Imma lanqas ma aħna mitluba li nfejquhom aħna bil-ħiliet tagħna u bil-kapaċitajiet tagħna biss. Fl-aħħar mill-aħħar huwa l-Ispirtu ta' Alla li jfejjaq u jagħti l-ħajja. Bħala Knisja aħna mitluba biss li narfu kif l-Ispirtu jagħti sejħinna biex inkunu tassew l-idejn u r-riġlejn ta' Kristu fir-realtà konkreta tagħna illum. Dan nistgħu nagħmluh biss meta narfu li l-missjoni tagħna hija waħda ta' parteċipazzjoni u għalhekk li l-ħidma tagħna ma tibdix bina imma fl-Ispirtu li diġà witta triq qabilna. Bħala Knisja waħda fuq vjaġġ wieħed ifisser li nsiru Knisja li tara fil-preżenza tal-Ispirtu u allura li taraf tiddixxerni. Issa dan nagħmluh mhux b'mod wieħed biss, imma almenu jiena naqra pedantika, elenkajt almenu 8 modi konkreti kif tassew nixtiequ li l-ħajja ekklezjali tagħna tkun awtentika u konsistenti. Ma nistgħux inkunu Knisja li tiddexxerni jekk aħna dan maħniex qed nagħmluh kull wieħed u kull waħda minna. Allura bħala nsara fil-ħajja personali tagħna inrawmu spiritu anke ta' xeżi li għandna narfu dak li Alla tassew jixtieq minna f'kull mument ħajjitna. Imma bħala nsara aħna mitluba wkoll li niddixxernu biex nieħdu ħsieb xulxin. Dan narawh b'mod ċar, eżempju konkret, fil-familja fejn il-ġenituri id-deċiżjonijiet li jieħdu bħala Knisja jagħmlu ħanka f'isem uliedhom. Bħala nsara niddixxirnu wkoll fir-ruoli pubbliċi tagħna fejn aħna responsabbli mhux biss għal dawk taħt il-ħarsin tagħna, imma wkoll biex l-istituzzjonijiet li jaqdu l-pubbliku iħarsu tassew il-ġid komuni. Bl-istess mod bħala nsara imsejħin iddixxernu wkoll kif l-aġir kollu tagħna inħarsu il-ħolqien tagħna li Alla tagħna fil-providenza tiegħu. Il-kura tad-dar komuni hija meħtieġa u b'mod speċjali f'pajjiżna. Iżda bħala nsara niddixxernu wkoll flimkien bħala komunità ekklezjali u dan li nġbarna llejla biex nagħmlu flimkien. Id-dixxerniment komunitarju huwa meħtieġ għaliex flimkien fil-komunitajiet differenti fejn tiltaqa' l-Knisja infittxu li naqraw is-sinjali ta' żminijiet fid-dawl tal-Vanġelu u allura li naġixxu f'konformità ma' dak li l-Ispirtu jitlob minna. U nerġa' nelenka fil-Knisja domestika jew inkella fl-ispazji kollha żgħar. Fil-parroċċa jew fejn il-Knisja tinġabar bil-mod sħiħ tagħna ta' saċerdoti reliġjużi u lajċi. B'mod analogu fl-iskejjel tal-Knisja u istituzzjonijiet oħra tal-Arċidjoċesi. Fil-provinċja jew kongregazzjoni reliġjuża jew anke fil-moviment laik fejn komunitajiet li għandhom kariżma li torbothom mal-Knisja universali jarfu kif l-Ispirtu qed jitlobhom jgħixu din il-kariżma fl-isfidi konkreti ta' Malta illum. U fl-aħħar nett, ovvjament, bħala arċidjoċesi kif qegħdin miġbura hawnhekk illum, permezz ta' proċess li jgarantixxi sinodalità fejn il-Knisja Maltija taraf il-prioritajiet pastorali għas-snin li ġejjin. L-aħħar pass tal-mixja kif ippreżentati fid-dokument fil-fatt qed jipproponi u dan li ħanfetħu biex niddiskutu flimkien li nħarsu lura lejn l-għalliem fit-triq ta' Emmaus. Knisja li tisma', li tilqa', li takkumpanja u li toħroġ tfisser li hi Knisja li tagħti priorità lill-4 aspetti li qed jiġu suġġeruti bħala kruċjali fil-ħajja pastorali tal-Knisja tagħna llum. L-ewwel, il-ħajja spiritwali u għalhekk l-aspett kontemplattiv u liturġiku. It-tieni, l-isfidi relazzjonali u għalhekk il-mod konkret kif inservu u kif infittxu ir-rikonċiljazzjoni. It-tielet, il-formazzjoni fid-dixxipulat mit-twelid sal-mewt. U r-raba, l-evanġelizzazzjoni bħala l-isfida l-iktar ċara ta' kif il-Knisja toħroġ mill-knejjes u s-sagristiji bla biża'. Dan hu proċess li nittama li nkomplu ngħixu flimkien fis-snin li ġejjin biex l-Ispirtu jarrafna kif aħna mibgħuta bħala l-ġisem ta' Kristu infejqu f'ismu il-ġrieħi f'pajjiżna. Il-mod kif aħna naqdu huwa wkoll il-mod kif aħna niġġeddu bħala Knisja li ddawwal fid-dlam li tagħti t-toma biex ngħixu f'soċjetà Maltija iktar umana. Grazzi.
Grazie ħafna, Dr. Nadia Delicata. Prezentazzjoni tal-working document tal-pjan pastorali ċar u fl-opinjoni tiegħi impenjattiv. Għandna x'na modu fil-working groups jiġifieri. Issa wasalna għal leħen l-assembleja. Leħenna l-koll se nqasmu f'working groups. Kull folder kien fih il-grupp illi intom mitlubin tipparteċipaw fih. Hemm il-numru fil-folder u se ninqasmu għandna ekku. Se jispjegalna fejn u kif se tkompli l-ħidma. Tajjeb, fl-aħħar tal-folder għandkom karta. Kull folder għandu numru minn wieħed sa 8, ġifieri pereżempju nmessni l-grupp numru 5. U hemmhekk għandkom deskrizzjoni qasira tal-punt wieħed minn dal-erba', ġifieri kull grupp imissu wieħed minn dawn l-erba' oqsma li semmit Dr. Nadia Delicata, pereżempju mmessni knisja li takkumpanja. U għandkom żewġ mistoqsijiet. L-ewwel waħda hija komuni għal kulħadd fejn mistednin naqsmu flimkien fejn attiratna xi ħaġa minn dak li rriflettejna fuqu sissa. Kemm xi ħaġa li nħossni f'sintonija kbira u nixtieq naqsam mal-oħrajn, jew sfida li għaraft jiena nisma'. U dik ħanaqsmuha fil-kuntest tal-grupp. It-tieni mistoqsija hija marbuta ma' dak it-titlu, pereżempju fil-każ tiegħek Knisja li takkumpanja. U allura messni l-mistoqsija Knisja takkumpanja f'liema aspetti speċifiċi tal-formazzjoni għad-dixxipulat kontinwu hemm bżonn nissaħħu. Mill-ġdid ħa taqsam hemmhekk jisu punt li wassalna l-konkret. Waħda se nkunu u l-oħra dak il-lajxin tal-ħajja nisranija, ta' ħajja bħala knisja, kif se jwassalna anke b'mod konkret li nfissruha fil-kuntesti tagħna. Qed nagħmlu f'kuntest ta' discerniment. M'għandniex il-lussu li naqbdu l-knisja f'idejna narawha minn kull naħa u nanalizzawha, m'għandniex dak il-lussu li għandna l-grazzja li qegħdin fiha. Kurru għal-proċess mhuwiex jisna aħna minn barra qed nanalizzaw il-Knisja, imma qed nippruvaw nisimgħu l-Ispirtu ta' Alla x'qiegħed jaħdem f'qalbi u li minnu aħna nisimgħu lil xulxin ħa nissaħħu bħala Knisja. U għalhekk fis-smigħ nissuġġerixxi żewġ affarijiet, is-smigħ profond ta' xulxin bil-fidi. L-ewwel nett kif Kristu jekk aħna dilja ħafna frijej, Kristu ħajasal għandi anke permezz tal-ieħor, permezz tal-oħra. Dak is-smigħ ta' fidi. U l-oħra l-ismigħ ta' kif l-Ispirtu qiegħed jaħdem fil-persuna l-oħra. San Ignazju jgħid li tisma' l-Ispirtu jmiss ir-ruħ bil-ħlewwa ħafif ħafif bla ma jisfurza bħalma qatra ilma tidħol fi sponza. Hekk dan is-sens ta' smigħ li nixtiequ fil-gruppi. U dak li ħataqsam mal-oħrajn, żewġ attitudnijiet. L-ewwel nett umilta, jiena parti, żgħira, qed nipprova naraf ukoll xiri Alla, imma wkoll b'kuraġġ dak li l-mulej qed jistinnek tgħid lill-Knisja lilna lkoll biex mhux nibqgħu fejn aħna, imma biex narfu l-Ispirtu l fejn qed imexxina. Ejdu b'kuraġġ kollu kif inhu. Ma dejjem biex nibnu l-istess Knisja li l-mulej qed jaħdem fina. Ekku għalhekk mela wara l-break li issa ħajkun hemm, ġifieri fis-7 immorru fil-gruppi, ħajkun hemm 5 gruppi qegħdin fl-ewwel solar, ġifieri titilgħu fuq. Ħajkun hawn 2 gruppi f'din is-sala u grupp 8 mela 6 u 7 ħajkunu f'din is-sala, 1 sa 5 fuq, il-grupp 8 ħajkunu isfel. Fit-8.
Sorry. Mela, fit-8 għadni missija, żbaljat. Fit-8 imorru għal working groups, ħajkun hemm żewġ persuni li qegħdin jieħdu ħsieb il-grupp. L-għan huwa xekk eċċellenza li mbagħad fid-9 nagħlqu hawnhekk bil-moment plenarju tajjeb. Mela fid-9 inkunu hawnhekk. Uħut minnkom fil-gruppi kelkom iċ-ċans tikdbu fuq il-karta u tgħadduha lir-rapporters jew minn qed imexxi l-grupp. Hemm uħud m'għamlux dan u hemm affarijiet li xtaqgħu jesprimu ma kellhomx ċans jesprimuhom fil-grupp. Imma dak li rriflettejtu fuqu huwa essenzjali għall proċess. Għalhekk tistgħu tagħmlu żewġ affarijiet, l-ewwel nett li tikdbuha issa u tgħadduha lil xi ħadd minna jew lili l-Fader Andre Zaffarese jew lil Liza jew inkella tittajpjawha u tibagħtuha fuq dal-email assembleja.diocesana@maltadiocese.org. Hija l-email li rċevejtu l-istedina fuqha. Inħeġġu ħafna li dal-proċess nagħmluh. Kif qed dan huwa essenzjali biex mill-materjal li ħajinġabar imbagħad issir ir-riflessjoni jinġibdu l-linji konkreti li imbagħad jitfasslu fil-pjan. Għalhekk inħeġġixkom biex tkomplu r-riflessjoni tikdbuha u tibagħtu lilna. Grazzi. Issa nistieden l-eċċellenza tiegħu biex jikkonkludi u jagħmlilna it-talba tal-aħħar. Qed nixtieq nirringrazzjakom ilkoll personalment tal-preżenza tagħkom li hija ta' faraġġ u inkoraġġament kbir. Nispera niltaqgħu wkoll għada, ġifieri nkun naf kif marri llum jekk narakom għada. Waħda mill-konsiderazzjonijiet għaliex iddeċidejna li nagħmluha fuq żewġ momenti fil-għaxija għax konnet nilnaw li s-sibt fil-ħodu n-nies ikollhom ħafna affarijiet oħrajn x'jagħmlu u ma konniex qed naqdu propju nisemgħu l-eżiġenzi tan-nies. Nispera li dan l-esperiment jinnexxi aħjar. Ippermettu li fisimkom nirringrazzja ħafna lil Nadja tax-xogħol li għamlet, ta' kemm semat nies u se tkompli tisma' n-nies aħna u nimxu flimkien u dan id-disċerniment. Waqt li kont qed nitlob għax kif qal l-awżiljarju, kif qalilna l-Papa, id-dover l-ewwel tal-isqof huwa li jitlob, kont qed insegwi wkoll grupp, għax ovvjament waqt li titlob tista' tagħmel affarijiet oħrajn ukoll. Ma tistax tidneb għalkemm kultant waqt li tidneb tista' titlob ukoll jgħidu. Imma hija ħaġa sabiħa li aħna nivvalorizzaw nagħtu valur lil dan il-mumenti fejn nisimgħu l-xulxin. Forsi kellna bżonn ikollna iżjed gruppi biex dak li jkun ikollu ċans iżjed jitkellem, imma ninkoraġġikom anke kif spjegalna Fader Jimmy li min ma setax jesprimu ruħu anke għaliex ċerti ideat forsi jiġu kwara, nispera li l-ħolm ikun sabiħ mhux inkubu lejla, inti tikkomunika ħsieb f'dawn il-ġimgħat li ġejjin, dawn il-ġranet importanti li anke jekk għad xi ħaġa u għandek bżonn tesprimi ħsieb ieħor tagħmlu. Huwa importanti ħafna. Jiena nissuġġerilkom ukoll li l-qudiem nitolbu fuq l-esperjenza li qed ngħaddu, ġifieri niddiġeruha wkoll fil-preżenza ta' Alla. Nħallu l-Ispirtu jkellimna wkoll. Allura jekk inti qed titlob u ġitek ħsieb, jiena niftakar naħseb Fader Joe l-isqof Joe jiftakar dejjem kont ngħidilhom jien kull meta nitlob fuq id-dijoċesi tiġi qudiem għajnejja l-esperjenza ta' Emmaus. Imma esperjenza persistenti, ġifieri meta ngħid jiena nħarsu lejn l-ikona ta' Emmaus qed
naqsam ma'kom u l-esperjenza qawwija li għal ħafna żmien kelli fit-talb. Mbagħad malli mbagħad esprimejta bdew jiġu sibijiet oħrajn u mbagħad xi darba nkellimkom fuqhom. Imma ġifieri għalija hija ħaġa ċara ħafna li di tkun l-esperjenza li tmexxina l qudiem wara kollox hija kif jgħidulna l-esperti huwa mument li jiddefinixxi l-Knisja minn aħna f'tassew. Nixtieqkom li nitolbu ħafna għall-isqof l-Arċisqof Emeritu. Jiena hija f'kuntatt kontinwu mal-familjari tiegħu u nixtieqkom ħafna titolbu għalih għandna dover kbir li dejjem niftakru fir-rajja tagħna b'mod speċjali. Nitolbu wkoll għall-morda tagħna jiena għandi l-privileġġ li ħafna jitolbuni t-talb u nixtieqkom li titolbu ħafna għall-morda tagħna u anke għall pajjiżna. X'għalfejn nagħti ħafna dettalji imma nitolbu ħafna għall pajjiżna. Nixtieq ħafna li l-Assemblea Doċeżana tkompli fid-djarna bit-talb. Illum anke jekk mhux illum għada wieħed ikollu ċans forsi jisma' qudiesa, resqu l-esperjenza tal-Assemblea Doċeżana quddiem il-mulej. Jekk il-mulej ma jibnix id-dar għal xejn jitħabtu il-bennejja. Jekk il-mulej ma jħarrisx il-belt għal xejn jassu l-assisa. Nixtieqkom li naqdu f'mument ta' talb biex nikkonkludu din l-ewwel serata tal-Assemblea Doċeżana 2019 billi nitolbu flimkien kulħadd jibqa' bil-qiegħda. San Ignazju dejjem jgħid jekk titlob kun komdu għax jekk ikollok xi musmar fejn qiegħed bil-qiegħda ma tkunx tista' tikkonċentra, tagħmel meditazzjoni fuq l-imsiemer ta' Ġesu Kristu biss tista'. Ma kulħadd bil-qiegħda u ngħidu t-talba li għallimna il-mulej Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Om il-parir tajjeb, San Pawl missierna, fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Sant. Nipprotkom nagħtu ċabċipa lil patrijiet Franġiskani li laqgħuna. Nirringrazzjawhom ħafna. Verament grazzi.